Ix-xogħlijiet fuq il-proġett tax-shore to ship li ser jagħti nifs qawwi lill-akwati tal-Port il-Kbir jinsabu fi stat aktar avvanzat minn dak previst. Dan sqarru l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch meta żar ix-xogħlijiet li qed isiru fil-Frequency Converter Station fil-Marsa. Issa li ġew installati 3 frequency converters minn 4 li jinvolvi dan il-proġett. Permezz ta' dan il-proġett it-tniġġis fl-arja li kkawżaw il-bastimenti sorġuti fil-Port il-Kbir ser jonqos b'90% għaliex ser ikunu jistgħu jitfgħu il-magni tagħhom. Il-perit tal-proġett Janice Borch spjegat li bl-installazzjoni ta' dawn il-frequency converters li huma element ta' importanza kbira issa ġejna pass eqreb għat-tlestija tal-proġett. L-iskop tagħhom kif jgħid isimhom stess huwa li jaqilbu l-frekwenza. Kif tafu għaw Malta l-frekwenza hija dik li ngħidula 50 Hz, imma jista' jkun li jiġu vapuri li frekwenza tkun ta' 60 Hz. Allura biex inħallu l-flessibilità ikollhom jeħlu dawn li qed naraw warajna hawnhekk hawn tlieta kif qed tajjeb inti li huma ikunu jistgħu jaqilbu l-frekwenza skont il-vapur. Dawn it-3 converters ser iservu n-naħa tal-Belt Valletta u fil-fatt jinsabu ħdejn il-mollijiet ta' Pinto u ta' Deepwater Quay, fil-waqt li mistenni jiġi installat frequency converter ieħor man-naħa ta' Boiler Wharf fl-Isla. Infrastruttura Malta komplet tinstalla tagħmir ieħor u 20 ta' kilometri ta' cables tal-elettriku. Spjega il-Ministru Borch hekk kif tenna li din il-faċilità ser tkopri diversi postijiet u bastimenti. Għandek numru ta' postijiet fejn ser ikollna din il-faċilità, pratikament huwa l-port kollu, imma il-port għandu numru ta' bankini fejn il-bastimenti tal-passiġġieri u tal-merkanzija ser ikollhom issa l-faċilità illi ma jiddaħnux iżjed għaliex jitfu l-magni u jaqilbu fuq l-elettriku. U hekk inkunu anke wieħed minn tal-ewwel portijiet fl-Ewropa illi propju jkollna faċilità bħal din ħalli jkollna kwalità ta' ħajja aħjar permezz ta' inqas tniġġis fl-arja.